Il-Mary Ezzo Sayed, Sudanis ta' 28 sena inżamm arrestat wara li fil-qorti wieġeb li mhux ħati għall-omiċidju li seħħ il-ħadd fil-għaxija fil-Marsa. Huwa tressaq il-qorti it-tnej wara nofsinhar quddiem il-Maġistrat Claire Stafrat Zammit u ġie akkużat biqtil ta' persuna li ġar fuqu sikkina mingħajr permess u li kiser il-paċi pubblika fost l-oħrajn. F'dan l-istadju id-difiża mmexxija mill-avukat Jason Grima ma talbitx għal ħelsien mill-arrest hekk kif intqal l-imputat m'għandux fejn joqgħod. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-ispetturi Sean Pawney u Roderick Spiteri. Fis-tqarrija il-pulizija qalet li kien għall-ħabta 6:30 ta' filgħaxija meta inqalet ġlieda b'sikkina bejn żewġ tirġiel fit-triq Patri Feliċjan Bilokka il-Marsa. Immedjatament fuq il-post marru il-pulizija mir-Rapid Intervention Unit li nnutaw li kien hemm raġel mixħut mal-art, mitluf minn sensieħ u biġrieħi kkawżati minn strument li jaqta' u bil-ponta. Il-pulizija qalet ukoll li l-vittma għadu ma ġiex identifikat. Il-vittma instab li kellu 4 daqqiet ta' sikkina kemm f'sidru kif ukoll f'daru. Fuq il-post huwa ingħata lajnuna minn tim mediku li jagħmlu tentattiv ta' CPR wara ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Iżda sfortunatament ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Ftit tal-mumenti biss wara din il-ġlieda b'sikkina, il-Pulizija mir-Rapid Intervention Unit waslet sabiex ir-raġel ieħor involut ta' nazzjonalità Sudaniża ġie arrestat. Fil-possess ta' Sudanis instabet is-sikkina li allegatament intużat f'dan l-argument. L-allegat aggressur qed jinżamm fil-lokap tal-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana għal aktar stħarriġ. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat tal-Assa Caroline Farrugia Frendo. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija, tad-Dipartiment tar-Rejati Maġġuri u tad-Distrett tal-Ħamrun għadhom għaddejn.